Iċċelebrat il-Jum Internazzjonali tal-Qwiebel, jum li fih tiġi rikonoxxuta u ċċelebrata l-kontribuzzjoni imprezzabbli tal-qwiebel. Il-qwiebel kemm f'pajjiżna kif ukoll madwar id-dinja għadhom jaħdmu bla qiegħda waqt din il-pandemija. Bl-unjin tal-infermiera u l-qwiebel l-MUMN ukoll irringrazzjathom għall-ħidma mill-aqwa tagħhom u talli qed ikomplu jassiguraw jieħdu ħsieb lill-ommijiet u lit-trabi illum u kuljum. Minkejja li l-2020 ġabet magħha bosta sfidi mhux mistennija l pajjiżna minħabba l-pandemija tal-COVID-19, dawn il-professjonisti għandhom ikunu kburin li qed jibqgħu jipprovdu l-aqwa kura possibbli. Min-naħa tagħha l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa għamlet l-2020 bħala Sena Internazzjonali għall-Qwiebel u l-Infermiera. B'hekk għall-ewwel darba pajjiżi madwar id-dinja se jingħaqdu fir-rikonoxximent tar-rwol essenzjali li l-qwiebel għandhom.